Biżgħet tal-Missier, tal-Ibed, tal-Ispiritu Santu. U lejn ringrazzjawk mill-ġdid għall-imħabba kbira tiegħek li inti tagħtina minn din ir-realtà tal-ħajja li tagħmel differenza fil-qalb tagħna. Inti li tistedilna mulej biex nimxu miegħek. Inti li tistedilna biex nidħlu għall-ħajja. Għall-ħajja, dak kollu li jiġri fiha. Għaliex il-ħajja fiha nifisha hija l-mod ta' kif inti taħdem fil-qalb tagħna. Inti li tiġi f'nofsna fil-ħajja nifisha. Tiġi moħħ fil-ħajja. U allura hija f'din il-ħajja mulej li qed tistedilna biex nimxu miegħek u nimxu qudiem u nikbru biex nimmaturaw. Nitolbok mulej għall-preżenza tiegħek f'ħajjatna, il-qawwa kollha. Tajjeb, hekk il-bieraħ samel żgħir fid-dekk illum fuq Facebook biex nintroduċi għal din it-tieni fażi. U għalija dik qed tisaberi ta' sħiħa li għand il-bieraħ, ġifieri qed ngħid hawnhekk fil-bidu tal-mixja spirituali tagħna nkunu wisq egoċentriċi. Tiftakru tkellimna fuq dan. Jiġifieri kollox idur ma' dak li hu tiegħi. Id-dera tiegħi l-ewwel stadju u mbagħad l-imġiba tiegħi li nidher sabiħ, li nidher naqbel ma' dawk li sħabi, il-grupp tiegħi, il-klen tiegħi, it-tribu tiegħi qed jitolbuni minni. Dan ma jsirx b'mod konxju. Dan awtomatikament. Tgħixu hekk mingħajr ma taf. Illum jiena nipprova innejnkom tkunu konxji tiegħu u fir-realtà dawn it-tliet talks mhux ħajbidluk. Dawn it-tliet talks li qed nagħmlu fil-lejl bieraħ illum u għada huma tliet talks li ħajruk jgħinuk tirrealizza x'qed jiġri. Imma fil-fatt ma tantx għandek kontroll. Mhux qed nitkellmu fuq il-kontroll li għandek. Xi naqra ħanuruli illum se nitkellem u ngħid li nispera li ħafna minnkom waslu fejn dak li ħanitkellmu llum. Nispera. Il-maġġoranza tan-nies għadhom illi kollox idur mal-imġiba tiegħi. Kif nidher impressjonat li inti fertajja. Għadni kemm għadna fuq television u Stefani ma kommentniex. Mhux tajjeb tkun tajjeb ma nipprova nidher tajjeb biktar milli jinżel il-punt, nipprova nimpressjonak b'mod li inti taċċettani. U allura nittama li hekk jiġri li jkun hemm xi ħaġa li tiddiżappuntak u dan id-diżappunt iwasslek biex timxi qudiem. Dak huwa x'għadna l-bieraħ. Illum se nitkellmu dwar nibdew fuq tielet stage, tielet fażi illi naf għall-grazzja t'Alla. Għall-grazzja t'Alla ħafna nies jiġu imbuttati mill-ħajja stess. Għalhekk it-talba li hemm issa. Il-ħajja li ħalqalla fik u għalik. Fiha nifisha għandha kull ma trid. Għall-grazzja t'Alla, għad nuża l-kelma grazja t'Alla, il-ħajja li mbuttak fiha nifisha, u mbagħad nittama li jkollok fit-sens komuni, ma tantx huwa komuni, ma nittama li jkollok kemm fit-sens komuni u onestà dak u tlieta huma importanti. Il-ħajja fiha nifisha, is-sens komuni u onestà illi jibdew autokritika. Tibda tagħmel kritika tiegħek personali. Dik hija importanti. In-nies li ma jafux jifhmu jaħsbu naqra, jirriflettu naqra, ma jagħmlu qatt, ma jistgħu qatt biex jgħixu b'dan il-mod. U allura dawn li jaslu hawnhekk li jnexxilhom jitilqu mid-diżappunt tal-imġiba li twaslek għat-tielet stadju, hawnhekk tispiċċa biex issir illi dak li jien huwa issa mhux kif ngħix u nimġiba tiegħi, imma dak li jien huwa x'naħseb. Il-ħsieb tiegħi iwassalni biex dak li qed naħseb huwa dak li jien u dak li nħoss. Nużaw dak li naħseb u dak li nħoss
Għax jeżistu żewġ tipi ta' karattri fil-bniedem. Ħafna nies jitkellmu dwar inħoss li għandna mmorru l-belt. Tfisser naħseb li għandna mmorru l-belt, m'hemmx ħass. Imma ħafna nies jitkellmu fuq dak il-livell. Allura jienu dak li naħseb u dak li nħoss. Imma ftit nindunaw illi dawn l-ħsibijiet f'dan il-livell qed nitkellmu dwar il-livell tielet livell. Ftit nindunaw li f'dan il-livell il-ħsibijiet tiegħi huma hemm biex iservu għall-vantaġġ tiegħi. Ma tindunax. Imma jservu hemm għall-vantaġġ tiegħi. U nibda nirrifletti biss fuq x'nippreferi, x'nixtieq, x'għandi bżonn jien. L-ħsibijiet jimxu fuq dak il-mod. L-emozzjonijiet tiegħi huma normalment kollha dwar. Jien għadni fiċ-ċentru għedna fit-tielet grad. Jien għadni fiċ-ċentru ta' kollu li qed jiġri. Allura nekku dik għaddi għamata. Allura naħsbu xi ħaġa. Naħsbu illi dal-mod ngħid ara. Rajt fil-kodba, għamil xi kors, mort l-università, naf li kwota xi awtur, issa għax rajt mhux ħażin, allura sirt aktar intelligenti. Dan huwa l-fażi fejn inti taħseb li l-intelligenza ħsieb tiegħek il-bidla tal-ħsieb għamlet iktar aħjar qabbis, mexxik il-qudiem dak il-livell. Imma għadni ma rajtx l-istampa kollha, għadni maqbud fuq dan il-livell egoċentriku tiegħi mingħajr ma naf, mingħajr ma ninduna. F'dan il-livell li naħseb li jiena intelligenti, f'dan il-livell qed naħseb li jien issa sirt intelligenti, iktar mill-oħrajn. Allura għamilt iktar edukazzjoni, naf akademikament, ħadd xi grad, jissostitwixxu il-bidla vera interna. Jiġifieri, il-bidla qiegħda tisa' fuq fil-moħħ, imma ħajtek ma bidlix. Imma x'taħseb li qed tifhem aħjar, u taħseb li qed tara aħjar, u taħseb li l-affarijiet qed tifhimhom sew iktar, allura taħseb li għamil bidla għamil progress kbir, imxejt ħafna għal quddiem. F'dan il-livell inti noqogħdu attenti biex aħna minna marraka mill-università, mhux hekk, għax importanti li għamil l-istudju terzjarju. U ħafna drabi jekk tasal għalih, imma taħseb li kbirt u ma tkun kbirt xejn. Nkun kbirt fil-mod kif qed nara, għax għandi ftit iktar data, għandi ftit iktar intelligenza, biddilt ftit il-mod kif nara, imma ma kbirtx fil-għerf. Li huma mhux l-istess. Dan it-tieni stadju, fit-tieni stadju s-sabdala dan li għamilna l-bira, għakkar dak jiddeskrivi min huwa konservattiv. Dan l-istadju huwa dak li jwassal ħafna bnedmin biex ikunu iktar liberali. It-tieni stadju eżatt li joħloq importanti jkun mal-oħrajn, mal-gruppi, mal-klen tiegħi, mat-tribu tiegħi. Irid iħossni parti minn xi ħaġa, jew parti mill-Knisja, jew parti mill-Istat, jew parti mill-tim, jew parti mill-partit, irid iħossni parti minn xi ħaġa. Dawk li jaslu għad il-tielet stadju jibdew joħorġu minnha u jsiru ħafna iktar individwalisti. Jien. Allura, hawnhekk ma tantx sens li irid ikun miegħek il-ħin kollu għal ħafna żmien u importanti li dejjem ikun maqut miegħek. Dik tintelef f'dan l-istadju, f'dan il-livell. Ma dawn in-nies huma għax issa kibret għal fuq, għax għal fuq il-problema. Għal issiba ħafna iktar diffiċli biex iċċedi, ħafna iktar diffiċli biex tmut għalik innifsek. Jew tfittex il-ġid komuni. Għara fit-tieni stadju, lest immut jien ma nagħmilx dak li nixtieq jiena biex nkun mal-grupp u nagħmel dak li qed il-grupp. Allura lest li jiena inċedi ħafna. Fl-ewwel tieni stadju kont lest inċedi, basta l-grupp li kellek. Issa f'dan il-livell f'dan il-livell ma tantx inċedi, f'dan il-livell issa l-livell issa jien naf xi xrid, jien naf x'għandi bżonn, u l-ego tiegħi hawnhekk jikber u jisbrilla. Jiġifieri huwa ħafna diffiċli biex l-ego imut. U ma tantx ikun onesti s'issa. Mbagħad jien naħseb fil-2018 din il-parti tad-dinja aħna l-West, l-Ewropa, l-Amerika, naħseb ħafna nies
qed jaslu biex ikunu f'dan il-livell iktar minn aqnaq. Ġifieri faċli tidħol għal dan il-livell. Għaliex hemm ħafna sens ta' intelligenza, eċċetera. Qed nitkellmu dwarna qed hemm xejn ħażin ta' imkien minn ħażin. Meta qed nitkellmu hekk għax il-bieraħ xi ħadd qal li xi ħaġa u hekk irid ninsisti fuq għadi. Dak qed nitkellmu hekk mhux qed nitkellmu li huwa ħażin. Li inti tlajt it-tieni skaluna huwa importanti biex titlaq tieni skaluna. Mingħajr tieni skaluna ma tagħmilx, dak li semmejta mirati. Ma ninsisti li m'hemm xejn ħażin, sempliċement din hija fażi importanti biex tikber. Imma hija fażi ta' ħajja tagħna. Aħna fil-West fil-lum il-ġurnata nidħlu iktar dan il-tielet stadju. Aħna nistwajba, xorta nistwajba, ġifieri nistwajba li faċli tissieħab magħhom, toħu gost titkellem magħhom, jieħdu gost jargumentaw ħafna, jieħdu gost ħafna jiddialogaw, jieħdu gost ħafna jaqsmu l-idejat tagħhom, anzi ferħanin li għandu xi ħaġa ġdida li xi ħadd. Imma nitlobhomx biex joħorġu mill-comfort zone, nitlobhomx biex joħorġu minn din iż-żona ta' kumdità fejn hemm ħafna ego ċentralità li kien nifsek dak il-mod. Probabbli dan huwa dak li konna nifhmu kien hemm żmien konna nitkellmu fuq dawk il-nies illi għandhom mentalità bourgeois. Dak li jitkellmu kif tizza ħafna qabel fil-history għal-qasek. Din dan nefu għal probabbli dawk li marru l-iskola, dawk li jafu iktar minna, allura jafu iktar minn kulħadd u jikkontrollaw kulħadd u jaħsbu li huma jafu. Ma mhux qed jirrealizzaw illi jidħlu din il-fażi ta' tkun ħafna iktar ċert minnek innifsek. U meta tkun iktar ċert minnek innifsek tara ħafna żbalji, tkun iktar perikolus minn ma taduna. Għaliex tħossok ħafna ċert minn dak li qed tagħmel. Tħossok ħafna ċert minn dak li qed tagħmel ukoll. Hemm ċerta ċertezza. Ma naġelajt m'hemmx żewġ affarijiet. M'hemmx u m'hemmx kompassjoni, sens ta' sentiment ta' solidarità mal-oħrajn. F'dan is-sens tintilef ħafna. Hawnhekk isser nagħmel xi ħaġa mhux ħanagħmilha bejn il-livelli l-oħrajn li ġejjin wara. Hawnhekk biss ħanagħmilha dan. Se nitkellem dwar x'jiġri bejn level 3 and level 4. Bejn il-stadju tielet stadju u r-raba stadju tal-mixja tagħna fil-maturità spirituali. X'jiġri in between? L-ispazju, ħansejjaħ spazju naqra kof kbir ta' bejn l-istadju tlieta u l-istadju erba'. Ħankellem fuq b'dan il-mod għaliex dan huwa l-iktar livell diffiċli li tinqata'. Jekk jien rexxielek tasal sa dan il-livell, ġa ħafna tajjeb. Imma li timxi wara dan il-livell hawnhekk huwa l-bużillis. Hawnhekk hawn diffikultà, hawnhekk tidħol il-problema kbira. Jien qed kont qed ngħid li xi tip ta' mewta tiġi bil-fors bejn stadju ieħor. L-ewwel stadju tinduna li inti kbar minnek innifsek, allura tippressjona. Mit-tieni stadju biex tinħalam tieni stadju kien jkollok diżappunt. Illi l-inġiba tiegħek, l-inġiba ta' sħabek mhumiex eżattament tajba. Allura jkollok diżappunt u jkollok din mewta li titlaq. Biex tmut hawnhekk biex tgħaddi din il-mewta, tifhmu x'qed ngħid mewta, il-kelma mewta għalija huwa perjodu ta' dlam, perjodu li tixtifel x'qed jiġri, perjodu tħossok mfixkel għall-aħħar. Jekk huwa dejjem neċessarju bejn stadju ieħor, ħafna iktar neċessarju f'dan is-stadju. Għaliex qed jitlob minnek jien nuża l-kelma abbandun. Bil-kelma abbandun bil-Malti qed nifhem letting go. It doesn't really meta you let go something, you need to let go. Il-mixja spirituali ta' maturità dejjem imarruta minn kemm int kapaċi titlaq xi ħaġa. Mhux kemm int kapaċi takkwista xi ħaġa, ara fil-tielet livell. Fil-tielet livell ħsibt għax issa studjajt naqra, għax issa qrajt iktar, għax issa tek moħħok miftuħ iktar minn l-oħrajn nies l-oħra, allura taħseb li inti kbirt anke spiritwalment. Imma le,
Ir-realtà ta' tikber fil-Kristjaneżmu partikolarment, imma anke fil-maturità umana sħiħa, huwa kemm int kapaċi titlaq xi ħaġa u mhux kemm int kapaċi tiżżid xi ħaġa. Forsi ġieli smajtu din il-klitta u ngħid li l-spiritualità Kristjana it's a spirituality of subtraction. It's not a spirituality of addition. Kemm se tżid affarijiet, kemm ħadd titgħallem affarijiet, kemm se jirnexxielek tagħmel affarijiet le. Imma kemm jirnexxielek titlaq tabbanduna. Sens kbir ta' abbandun. F'dan l-istadju naqra iktar. U jekk dan l-istadju bejn it-3 u l-4 jekk dan il-mument dan l-ispazju ma ssibx ħanuża bil-kelma sa imħabba kbira. Minn min? Minn xi ħadd illi jafrak, minn xi ħadd illi jagħmel fik. Meta hemm din is-sens ta' telfa, esperjenza ta' telfa, hemm ħafna esperjenza qawwija ta' umiljazzjoni, kważi huwa xokk kbir għal-ego tiegħek, daqqa waħda tinduna li anke l-imġiba tiegħi jew l-erf tiegħi mhumiex biżżejjed biex jagħmluni dak li rrid inkun. Hawnhekk titlaq ħafna biex imbagħad timxi għall-istadju numru 4, ġi timxi l-qudiem. Ma din hija l-mewta neċessarja illi kull spiritual director, kull mgħallem anke fl-antik kien jitkellem fuqha. Din hija l-mewta neċessarja li inti trid tagħmel. Huwa din il-mewta neċessarja illi l-ħadd rajniha fil-Vanġeli fil-fatt illi Ġesu jitkellem fuqha b'din is-sentenza partikolari. Jekk il-ħabba tal-qamħ, jekk l-impressjoni tal-imġiba tiegħek, jekk l-intelligenza li ssib tiegħek mistajt u dak isir iktar kbirt iktar għax iktar intelligenti. Jekk dik l-imħabba tal-qamħ, dik hija l-imħabba tal-qamħ, ma tmutx. Tibqa' waħed. Imma jekk tmut, ser tagħmel ħafna frott. Jekk m'għandix lesti illi inċedu għal xi ħaġa żgħira imma sinifikanti, jekk ma toħroġx minn ġol post tiegħek u tibqa' jew iċ-ċentraliżmu tiegħek innifsek kontinwament, hemm ftit ċans, vera ftit ċans li tkun preparat illi tgħaddi għal din il-tbatija, sens ta' tbatija, sens ta' dalma, sens ta' mewta vera. Hawnhekk vera titlob, hawnhekk xitlob minnek il-magħmudija. Il-magħmudija suppost, fil-suppost aħna għamilnik, ħafna trabi għamiltonina ġew. Ħafna nies għamilnik, suppost għamilnik, meta aħna semna nafu, meta għamilna check-up miegħek, meta għamilnik training, whatever you call it, illi ndunajna li inti wasalt ħataqbess it-tielet livell. U mbagħad tagħmel il-mewta ma tiġi s-sittilejt, is-sittijej, tinżel ġol mal-isqof qudiem il-katedral kont, tinżel ġol din il-birka pixxina, tinżel isfel, tinżel 7 karġi, minn 7 għal raġuni partikolari, tinżel isqof jagħmlek billi jonsok. Kif titfokk il-tilma fuq ix-ras? Billi jonsok. U ma tinti titfa' taħt l-ilma, inti ser tmut għal dan l-egoċentriżmu tiegħek, għal din l-intelligenza tiegħek, għal din ir-realtà tiegħek. Inti tmut għalik innifsek. Meta Ġesu jitkellem fuq jekk issib lilek innifsek, intelligenti, timpressjona, jekk sibt lilek innifsek, jekk inti issib lilek innifsek, titlef ħajtek. Jekk issib ħajtek, titlifha. Imma jekk titlef ħajtek, issa m'rajtx titlef. Jekk titlef ħajtek minħabba fija, issib il-ħajja ħajja bil-kontra, ħajja ta' dejjem, bżejjed San Ġwan. Qed nitkellmu dwar xi tfisser il-magħmudija, din it-tip ta' mewta fuq dan il-livell. Kien hemm żmien fit-tradizzjonijiet ta' kull tribù, ta' kull kultura fl-antik, kellhom dak li kien jissejjaħ ir-rit tal-inizjazzjoni. Fejn inti tagħmel passaġġ partikolari, fejn ma tibqax tifel ma ssir raġel, tibqax żagħżugħ, ma titwal għall-istat ta' adult. Kull pajjiż kellu xi ħaġa partikolari. Jien naf l-Indjani, ħafna tal-Indjani partikolarment ma qrajt ħafna fuqhom. Jien naf waħed minnhom kien li jew titbur id-dik u tmur iġib rixa
ta' lajkra. Titla dil-montanja partikolari biex tissib rixa ta' lajkra li qiegħda fuq. U kif tkun għamil biex tagħmilha tagħmel ġranet titla tagħmel lieli barra, eċetera, allura jkun kapaċi tagħmilha u tiġi lura ħaj biex tista' taqa'. Allura inti sir raġel. Jilqgħu lura bħala raġel u tkun tista' tiżżewweġ eċetera. Ma kontx timxi ma' ħajja, daqshekk sempliċi hekk. Jew kellha tiġibu ieħor li jitfgħu fil-bost u tagħmel lejl waħdek taf li hemm annimali salvaġġi, eċetera, jitfgħu fil-bost. Ma tkunx taf li missierek tkun qiegħed berba' pass il-bord fil-lam, moħħu fik lejn sħiħ, inti rieqed propri wkoll, u da moħħu fik jiġi xi annimal salvaġġ jaqbeż għalik. Imma jekk jienexxielek ma tidħol fil-biża' tal-lejl, fil-biża' tal-annimali jittakkaw, u tkun lesti taffaċċja din il-biża', taffaċċja din il-mewla tiegħek nifsek, allura għal tikber issir forsi għal-Gris ma kellha tkun hekk fil-bixxeta. Għadna nilagħbu ta' 12 sena, mhux 12 sena. 12 sena ma tafx tagħmel xejn. Vera tfal kellu qed jikbru iktar, għall-inqas awtur jikbru iktar, imma mhux lesti għal-mewta. Mux lesti biex jifmu l-għazla x'tfisser eżattament għalihom u mhux jidħlu għal l-inizjazzjoni b'dan il-mod. Mek irnexxielek tagħmel din il-mixja, jekk irnexxielek tasal ir-raba' livell li għandhom bejn kemm fuq. Normalment tibqa' tikber. Normalment. Hemm ħafna jidħlu jtornaw kura. Ġifieri jekk kellem niġġudika li nnifsi ngħid għal snin sħaħ nilgħab bejn for, naġi li tri, naġi tlaqra bejn for, mbagħad naġi nibżgħu naġi tlaqra lejn tri, għamil snin. Nara li nnifsi nara li nilgħab fuq dan il-livell ħafna u ħafna drabi. Ġifieri, imma ġeneralment nexxielek tagħmel il-mewta, allura l-mamulija sħiħa, allura inti tkun kapaċi tibqa' tikber. Għax inti lesti tiffaċċja il-mewta tiegħek innifsek, tal-importanza tiegħek, tal-ego tiegħek li hija neċessarja li tagħmilha. Hawnhekk tkun dejn titgħallem l-arti tal-abbandun, translation tiegħi dak tajjeb. The art of letting go. The art, you start learning the art of letting go. Tibda titgħallem li m'għandekx għalfejn tkun ċert dak kollu li se tagħmel, kull pass li ħatamel fil-mixja, li s-sens tal-fidi huwa minn hawnhekk li tagħmel sens fil-fidi. Sissa l-fidi għadha tipprova tkun mal-oħrajn tagħmel dak li għamlu s-soltu, tidħol fit-tradizzjoni s'issa. Hawnhekk tagħmel tibda il-fidi tidħol propju fil-qofol tagħha, tibda taħdem fil-ħajja tagħha. Għaliex hemm sens ta' fidi illi tkun kapaċi tagħmel il-mixja ma' titla' illi tkun lesti tidħol għaliha. Tibda tittollera illi tidħol fl-ambigwità, hemm fl-ambigwità, f'dak li huwa il-misteru, mhux qed nifhem sew, mhux qed nifhem kollox. Then it's okay. Jew kien fil-paradoss. Abjad u iswed u abjad, u ħafna griż, ma tax, imma ma jimpurtax. Meta titlaq li kienet stadju, timxi lejn il stadju, tibda tgħaddi fuq din il-pik ta' mentalità. Imma dal-mument hawn min jibża' u jitfixkel għaliex kont iktar ċert qabel hemm il-boundaries kienu iktar ċari meta kont iswed u abjad. Allura terġa' taħrab lura lejn id-dualizmu ta' fejn għandek linji dritti u linji ċerti quddiemek. Imma hawnhekk qed nitkellmu dwar titlaq dawn ir-realtajiet. Ħafna drabi nara li nnifsi nibda niduna hemm prezz kbira biex timxi lejn il-fuq. Titlob minnek prezz għoli ħafna u tibża minnu letting go, din il-mewta, tibża minna u ħafna drabi taġi tirritorna lejn l-istabilità u tibqa' hemmhekk ma timxiex il-qudiem imbagħad. Għaliex iktar tkun lest, tant aħna komdi fl-istat preżenti illi mhux lesti għal dak li qed titlob minna l-mixja l-qudiem.
Dan huwa l-ewwel tip tal-nawta tal-ipokana hawnhekk bejn is-bejn 3 u 4. Għadna fl-istat bejn 3 u 4. U qed nindunaw illi mal-multazba nindunaw xilli iktar ma nitlaq l-affarijiet iktar qed nakkwista. Ma nirrealizzawiex, billi qed ngħidilek xorta m'intix qed tagħmilha. Imma l-inqas għattilek. U għall-inqas forsi xi darba tajt imma għaliex qed insibu daqsxejn diffiċli nitlaq. Anke qed insibu daqsxejn diffiċli mmut. Fir-realtà qed takkwista ħafna iktar li jirnexxielek titlaq dawn l-affarijiet u tagħmel dan il-pass b'mod partikolari. Nagħtikom exercise tajjeb. Ma minix mhux ħanisfend għaxu. Meta tkun xi darba wieħedkom. Il-mara li waħdek, il-mara mhux ħajja kamra. Meta tkun fil-kamp oħrek, vera waħdek. Għamel dan exercise sempliċi, ħafna sempliċi. Ma kultant tagħmel. Qed nisfidak, qed ngħidlek xi ħaġa li vera kważi tidher redikola u banali kemm trid. Imma kif tistasal biex tkun titgħallem tkun redikolu u titgħallem tkun banali biex titlaq l-air fuq il-kobor tiegħek. Sib biex ftit mużika tajba. Kull għandek id-dar, tinżaħafi, waslat. Issa jiġik inqas kesħan, tista' tagħmilha kanċunani oħra u titfa' din il-mużika ma tafx tisfen għalhekk ħaġa bħalha. Għax tidilek. U isfen u imxi għana minni komunità sbira tajba, kienet kienx tattaħ, kienet esperjenza kbira. Ġri ħana minni għabdu xulxin kollha fil-kien. Imma nagħmel għabdu u ntela għal il-mużika ċaqlaq ġisma kollu u ċaqlaq u kun baħnan, kun redikol. Isfer ma' mużika. U ntela ma' mużika, u imxi ma' mużika. U mbagħad jekk il-biżaffina jew żaffin, ħadet li fadiex, probabbli għandek iktar sens u titilfu. Imma jekk ma tafx tisfer aħjar ħafna. Għamilha u mbagħad bil-aktar tas-sod ieħor bil-qiegħda u għadha. U b'aqli demmek nifsek. Prova. Ipprova. Dik ċarri sajt, ipprova. U għara tifnos. Għamilha darba darbtejn tlieta xi darba. U din tgħinek forsi tgħinek tidħol fil-mewta b'mod sempliċi ħafna xi qed titkellmu dwar xi ħaġa straordinarji. Imma diffiċli xogħol. Mela, ir-raba stadju interessanti ħafna. Jekk jirnexxielek toqgħod fis-spazju bejn l-istadju 3 u 4, jekk inti lest li tbagħti x-xokk li ħaddieħu il-mewta tiegħek, l-umiljazzjoni li titgħaddi minnu u forsi anke falliment neċessarju ta' dan l-istadju. Bla ma ħaġa tmur lura lejn il-ħsieb dualistiku li kellna qabel, allura probabbli timxi lejn dan l-istadju. Tiġi lejn l-istadju 4. X'inhu l-istadju 4? Fir-raba stadju l-intuizzjoni, intuition, u conoscenza, understanding, conscience, mux kuxjenza, għarfin. Imma għarfin fuq livell mux ta' intelligenza, xtrajt. Fuq dik ta' xaġi ta' għallura unnek. U għadak li jini, u għadak li għamilni jini, xie tfisser? Dawn huwa dawk li ġew imħarġa minħabba between 3 and 4, dik il-fażi li doħt tilha ħafna magħha, dik training biżejjed biex inti tkun imħarġ u imħarġa biex tkun miftuħa fil-qalb u fil-moħħ. Waqt li għandek saqajk ġismek mal-art. Tiftakru konna ngħidu fil-bidu l-ewwel 3 stadji kollha huma hemm separazzjoni kbira bejn il-moħħ, il-qalb u l-ġisem. Minħabba tkun għaddejt minn din il-fażi partikolari hija diffiċli. Tant tkun lest li titlaq ħafna affarijiet li issa tibda tiġi trenjat biex tagħmel għaqda bejn il-moħħ, il-qalb u l-ġisem tiegħek. Fi kliem ieħor,
tkun lest illi tgħix fil-mument preżenti. The present moment. Li tkun kapaċi tgħix issa. Qed ilkom li nies li għaddew minn mumenti diffiċli fil-ħajja żgħażagħ li taqgħu mal il-kanċer jew xi dak ieħor terminali, f'daqqa waħda jsibu ruħhom fuq livelli oħra. U jgħaddu dan il-livelli għax jibdew jidunaw m'għandix għalfejn impressjona, m'għandix iktar għalfejn nara l-imġiba tiegħi jiddera ta' wiċċi, qed jaqa' li xahri jew kimo. Dak kollu jibda jisperxi waħdu. Irid m'intix qed tagħmlu, m'intix ħatażel li tagħmel xi ħaġa bħal dik. Il-ħajja li tgħidlek hemm, imma dawn in-nies jgħaddu minn dawn il-fażi u jikbru b'mod straordinarju. Ma tibqax importanti l-imġiba tiegħi, taf li inti m'intix qaddis, imma ma jimpurtax. Tibda tirrealizza. Imma dak din il-fażi biex tkun sħabiġ tant sew illi niftakar meta intervistajt il-Ġerom sena u ftit qabel għamilt kien kellu 17 nofs, 18, kellu. Niftakar intervistat u fuq ir-radio u kien qalli x'inhu importanti tagħna, ma importanti kemm li ngħix ġimgħa oħra, li ngħix sena oħra, fil-fatt sena ftit wara. N-nex sena oħra, mhux importanti, għalli importanti kalma. Għandi il-video għaw il-recording u kultant nisunu. L-importanti huwa li bħalissa qed għaw bil-edha għad inkellmu fuq għad il-kons. Min li għad bil-edha hawnhekk fuq dak il-bank tħossu tħossu. Il-ħoss tal-proġett li nisma' ma proġett nisma'. الدمج ليش دمج خلينا نجي ما إما you start becoming conscious moħħok qalbek u ġismek you know how to live now niklu qasdu mhux qed niklu f'qasasa l-eżempju d-dafdija mhux qed niklu għas nafu napprezzaw għas kom tajdilhom mara proset għas nafu niklu sew għas intiegħu għas nafu ngħixu fil-moment preżenti għas nafu jinfaċċja dak li hu qudiemi mhux sempliċement nara x-xemx tiela għax hemm kuluri sbieħ li sabiħ u sabiħa le għax ix-xemx tiela xi tmur fil-kampanja u tara ħafna fejn ma meta bniedem issib ġebla u tħall se ġebla u din teżisti għalik bħalissa u tieħu gost bħalissa għax teżisti għalik tasal fil-livell erba' tasal dan jieħdok fil-livell erba' anzi li tkun tgħix fuq dan il-livell imma trid ħanarġa' nirrepeta aħna jaqgħu fuqha trid tgħaddi l-batija biex tasal fil-raba stadju batija ta' vera m'intix sa tasal b'mod loġiku mhux bażla m'intix qed tiddeċidu ta' irridu nidħol fil-livell erba' le xi ħaġa trid tieħdok hemmhekk il-ħajja se tieħdok hemmhekk iktar milli tikber fl-istat jiena ngħid nuża kelma it's not you grow up you become more aware you wake up to reality dak li jiġrilek fl-istadju you wake up to reality għawħa t-istelma tibda tinduna b'fajt għad mandunajt tapprezza fajt għad mandunajt tgħix fuq livell ieħor u fuq livell differenti anzi tant huwa pass kbir dak li tkun għamilt f'livell erba' tant huwa kbir għalhekk hemm differenza enormi bejn 2 u 3 hemm xi differenzi straordinarji tasal l-jom easy imma bejn 3 u 4 tant tkun għamilt pass kbir ħafna għal xi ħut iktar minn oħrajn tant huwa kbir tant huwa profond tant huwa sod tant tiġi bidla din il-mixja li wara ġrida kbira naturalment għal-maliko tiegħek fil-konfiżjoni li tkun ilek li tħall fiha fis-snin sew għal mhux ta' ġimgħa snin tgħaddi mis-snin sew ġeneralment in-nies jqorbu lejn 50 biex joqżu l-50 biex jiġu ġifieri għal minnkom baqgħu xi oħrajn għedin suppost nibdew naslu semmek għattikom l-età biex daqsik importanti smejtejt il-ġerom kellu 17 sena jiddependi minn kemm kapaċi iddaħlek il-batija iddaħlek fir-realtà tal-ħajja minn hemm ġifieri kinti daqla daqqa kbira id-daqqa ta' trakk tkun kbir
inti iktar laki, kif kien jitkellem ġurhom, immur lura, nerġa' nirritorna l-ħajja, u mmur fejn kont qabel, nara sħabi. Ġurhom jitkellem bħalma jitkellmu ta' livell erba'. Illi narhom redikoli l-oħrajn. Redikoli jitkellmu small talk, ħobb jilagħbu jikkummedjaw, jkun ċuċati fuq kamerijiet, jagħmlu ħaġa fix-xejn, eċċetera. Ma nix imur lura, nippreferi nkun żgħir bil-kanser tiegħi milli ma jkollix il-kanser nibqa' ma nikbirx. Ara kemm hemm sens qawwi tal-mixja f'dan il-mod. Tant tarak bidejja profondi hawnhekk issa il-periklu tiegħu li narani li nagħmel ħafna żbalija. Tant tarak bidejja tant profondi. Meta qabel li kien nifsek mal-oħrajn li għadu ma waslu xejn, da terrid ikollhom xi wħud jinqataw ħafna għalihom infushom hawnhekk, assorbiti fihom infushom, u din tissostitwixxi il-laqgħa tiegħek vera ma' Alla. Taħseb li biżżejjed. Qasem ma fejn tmur titlob, qasem ma fejn tmur fil-kappella, qasem ma fejn tmur x'imkien, qasem ma tiġi dal-istat, which is a good necessary stage, imma għadna l-vot anke Alla għadu qasna ħal-konsil dawn l-istejjer mod personali hekk f'dan il-mod. F'dan l-istat hemm ftit kuxjenza soċjali, naġi kun sensittiv ħafna għall-oħrajn, nuqqas ta' kompassjoni anke hawnhekk, u nuqqas ta' interess għal dak li hija jiġri madwarek ħafna drabi. L-ispiritualità hawnhekk kollha ddur mal-mod ġdid kif taħseb illi huwa aħjar minn oħrajn. Mhux sempliċement għax naf iktar is-samma, imma lejn nifhem affarijiet n-nas ta' tikbar minn tiegħek. Allura rid ngħidlek ejja ara din l-istampa tiegħi, ara din l-istampa tiegħi. Meta nisibek titkellem fuq stampa żgħira li qed nara, u narak qed tagħmel ħaġa fuq xejn, eċetera. Il-Knisja kienet tkun kuntentista kont sejrhom qalbisin dawk in-nies illi jaslu f'dan l-istat, illi jaslu hemmhekk. Huma dawk illi jemmnu li huma salvati u li ġej sejri l-ġenna dak il-mod hekk. Imma mbagħad ikun hemm xorta hemm ħafna moħbi l-interess personali tagħhom. Imma jekk xi ħadd huwa awtentiku vera, jekk tkun awtentiku, issa din differenza kollha. Kemm int kapaċi tkun sinċier, kemm int kapaċi tkun onest, kemm int kapaċi f'dan l-istat tkun awtentiku. Persuna awtentika tiskopri d-djufijiet u b'mod umiljanti ħafna. Mingħajr umiljazzjoni, issa l-umiltà differenza kollha f'dan il-livell ta' umiltà. Mingħajr din l-umiltà, mingħajr din l-umiljazzjoni tirritorna li jistadju kien għax jaqbilek, għax ta' taħjarek. Għajru għajru għemmek, għanħos iktar kontu għemmek. Għanna ħafna drabi jgħamlu, ħafna drabi nis jilabu għemmek. Tiskopri il-mod mux wis onest tal-motivazzjoni tijak. Il-motivazzjoni tijak mux daqsek onest. Daqsek bħesib. Mentix il-qaddisa il-għor taħseb li jinti. Dak li tamel għadu jirrigwarda ħafna kif tidher xi mod qudiem l-oħrajn għadu s'issa xi taħseb li inti tajjeb jew tajba moralment, taħseb li inti dawla, taħseb li issa inti konxja, imma qed hemm ħafna lilek innifsek għadek iddaħħal lilek innifsek ħafna modi. Għadna stage 4 mhux stage 9, għadna stage 4 hawnhekk. Meta tiskopri dan kollu, illi m'intix taqseb tajba għal-bisa ċerta, li għadek titfarħtija fuq l-oħrajn, tibda l-ġlieda fik u l-umiltà twaslek biex tinħeles bil-motimot minn dawn il-ħsibijiet dualistiċi illi għadu ftit moħħok mhux ħażin. Hawnhekk biex jagħmel. Intu dik tikber tibda tifhem li l-problema int. Mux l-oħrajn, mux il-kultura, mux il-qassis li għal ħazin, mux għommija xdar għamlet li għed, mux għax l-istoria taħt tibda tinduna il-problema hija int. Imma għadek wisq fil-bżonn u assorbit fi kien nifsek sissa. Il-problemi mux l-oħrajn.
kif fil-livell l-oħra tagħek. Jekk tkun lest li tissielek mal-tifija tiegħek, u b'umiltà tiskopri din il-verità tiegħek u ma tħallix tisfek, jekk ma tiskoprijiex tibqa' fejn, imma jekk tiskoprija, timxi f'dar aħħar stadju ħarbu bejn li huwa qasir naċħar fejn fuq. Fil-ħames stadju, x'inhu l-ħames stadju? Jiena u d-tifija tiegħi. Hemm tikkontrolla, hemm sal jibda il-num tiegħi dejjem quddiem ta' l-istat. L-istat ta' livell 5. Dan l-istat il-preokkupazzjoni tkun fuq id-tifija tiegħi. Bil-sinċerità, bil-ħenerijiet u bil-nub li baqalek. Tantu nub għajda. Dan biex kollu, dan il-progress kollu, din il-mixja għaddejt minn ħafna fajt u xuduna il-nub tiegħek baqa' hemm. U tibda tibża li qed nissilqieħ u li ħatasal fuq dan il-livell. Ma mhuwiex minn faċli, tipprova tagħmel kollox ġeneralment biex taħrabha di, biex tinnega, tagħmel affarijiet oħra biex tisposponi illi taffaċċja din il-verità tal-nub tiegħek, tar-realtà tiegħek. Imma meta tiffaċċjaha tgħaddi imma bagħad u allura dan huwa stadju 5. Tgħaddi minn dak li San Ġwan sejħilha il-lejl tas-sensi. Jiġifieri ma tibqax fuq x'tħoss l-intuizzjoni u kif qed taħseb kemm int intelligenti, eċċetera. Imma tiffaċċjaha għax tajt tara r-realtà u tajt din hija realtà din jiena b'litni. Min nitneb u m'hemm xejn kważi x'tista' nagħmel. U din ma tistax żgur iktar u iktar tidħol għaliha b'xi preparazzjoni jew tkun qed tifhem x'qed jiġri. Ma tagħmelix taf ma tkunx daqshekk konxi. F'dan il-mument tiltaqa' miegħek innifsek proprju fejn inti. Mingħajr tisbih, mingħajr ħabar, u bil-grazza tal-Alla tibda taħodha mal-verità tiegħek, mal-waqgħat tiegħek u mat-tifriq tiegħek. Il-motivazzjonijiet mħawda li inti għandek u n-naqqas ta' mħabba l-flus. Jiena waqt li nkun bil-qiegħda l-qagħda intu dawn in-nies. Il-maġġoranza tan-nies li jiġu huma kollha fuq livell 2 u 3. Allura, kull nub iġibdu 6 skużi. Nida il-fader tagħmel bil-marabati. Jew fader għer-wis u jtellaħħom li u ma nafx taqbad nagħmel kultant kolli. Tajt xi ħaġa tammetti id-nub imma iġibdu skużi kollha. Nek skużi kollha jagħmel. Jew gost tkun saċerdot u bil-qiegħda u jiġi ħadd u jgħidlek. Fader jiena ħati ta' hekk u ta' hekk. B'mod apert u b'mod bla ħabita xejn. Tiltaqa' mal-verità tiegħek innifsek fuq dan il-livell mingħajr problema. Hawnhekk għandek bżonn xi ħaġa ħares. Meta tasal dal-livell għandek bżonn nies ħbieb vera, komunità. Bil-vera li hemmhekk tajba u maturi, għaliex importanti kull maturi wkoll, importanti li tmur għal direzzjoni spirituali, nies li jaslu fil-stadju 5 jiġu direzzjoni spirituali. Din tiġi kważi automatika. Għax tant tfixkel ma rridx ħaġa oħra, ma nafx ġarali, ma nafx fejjien, qed nitfixkel, m'iniex l-istess bħalma kont qabel, għandi bżonn għajnuna. Allura ġarra tiġi jfittxu d-direzzjoni spirituali. U komunità, gruppi li jissapportjaw. Dan l-istadju jista' jkun twil ħafna, idum żmien twil. U jekk ma jkollok xi ħadd li jħobbok, ħana ġen repeti dan il-livell ta' xi ħadd li jħobbok għal dak li int, mhux għal dak il-kapaċ tagħmel u għal dak li statih u għal dak li jħobbok għal dak li int f'dan iż-żmien li jemmen fik, li jibqa' miegħek għandhom dak ix-xahar. Jkun xi ħadd dan il-mument. Plus, jekk ma tilqattaqax ma' Alla, illi tinduna li
għadek minnek minn kja kollox. U dan Alla jħobbok bla kondizjoni. Mal-grazzja illi tmissek fuq livell profond. Jekk ma tagħmelx bil-kollox din, il-mixja ma tkomplix. Jalla tasal sawek. Jalla tasal sawek. Jalla qabel ma tmutu taslu sawek jalla. Jalla kulħadd kollha magħna naslu sawek. Jiena niddejja nitkellem u nippretika fil-mod ta' kif nippretika għalfejn għax jiena ma nixtieqhom qatt tibqgħu fuq livell tudnejn tliet u tlieta. Jien nixtieqhom għall-inqas taslu sa dan il-livell. U allura nipprova ħafna kif ma meħmu li ġaqasili. Għaxan ma kif nitkellem stram, għadni ġej il-television issa, sa Stefani għadli, kem kont differenti nitkellem, forse xad bida kollu f'mokri. U ma naqas ċepla ċaħad, bida badet ma l-għu ċaħad u għadli ta' għamija, għax għajat nisik ċaħad li forse jgħat għawnek, għandi bżon ma lajdu lezzjoni spirituali fuq il-kont jgħat tajt issa. Tidduna kelli, jalla naslu sa' għawnek, jalla t-esperienza l-grazzja ta' Alla li taf li ma ħaqekx. Imma t-esperienza. Jek le, se tmullura. Jew se teħel u se tiqaf hawnhekk. Dal-aħħar livell se tiqaf hawnhekk. F'dan il-livell, aktar minn kull livell ieħor, speċjalment ta' qablu, titgħallem tgħix mal-kontradizzjonijiet. Importanti li għandek risposti eżatti. Li tirċievi risposti tal-mistoqsijiet li għandek f'moħħok. Illi risposti li ġaħat ta' u maċari bizzejiet biex soddisfaw il-mistoqsijiet li għak. Għadzi, ta' marjena nħobb niftaħar bija nifsu li namela. Jalla, ditti ġi mistoqsija mistoqsija, noħloqlok sitta għana. Mux rispondi tal-mistoqsija li għajni. Ma noħloqlok sitta għana. Meta tasal dan il-livell tal-5 stadju, inti tkun kapaċi tgħix mal-kontradizzjonijiet mal-ambigwità mal-ħajja, ma tar-realtà. Dan hawnhekk huwa fejn imbagħad ma tibqax iktar dwar is-sib. Hawnhekk hemm libertà vera fuq dan il-livell. Tibda taħseb b'mod sħiħ, tibda tara stampa ikbar, tibda tara l-bogħod, ma tibqax tara bis-sekk. Idejquk affarijiet bħal li u n-niskużina u tajbin u xi qassis li jitkolx daw kumma nies jibdew idejqu dal-diskors jibda iweġġalek il-bnejn u weġġalek il-qalb. Għax tibda tinduna li ma' Ġesu inti tinkludi, mhux teskludi. Ma teskludi l-ħadd. Ġesu ma skluda lil ħadd. Imma tkun biss dal-5 stadju, jew wasal fil-5 stadju biex tkun kapaċi teskludi anke l-midimba u bejn il-ħlieb ngħidha li hemm kundanna. Li ma tiddejjaqx li qiegħed fuq is-sarid u lil dak li jgħidu l-ħadd li tajjeb ma nafx saraqx u qatilx x'għamel, imma dan il-bierek dan jgħidlu m'hemmx purgatorju, m'hemmx ħar, m'hemmx sagrifiċċji fil-mandat, m'hemm xejn il-lejla tkun ġenna. Tkun wasal fuq inklużjoni totali biex ma tarax dak li jaraw in-nies ta' qabel dawn istadji, kollox kompartmentalizzat, kollox bil-linji maqtuf fin-nofs, iswed naħa u abjad naħa oħra. Allura hawnhekk tkun kapaċi tgħix fuq dan il-mod sħiħ. Il-5 stadju iħallik issib lil Alla vera. Tibda tinduna li Alla li kellek qabel kien fals ta' vera. Tibda tinduna li l-idjati kellek ta' Alla kemm kienu piccoli, kemm kienu ċuċċa, kemm kienu żgħar, kemm Alla kien żgħir, jidħol ġol-but u toħroġ meta trid u tilgħab biha kif trid, eċċetera. Allura San Ġwan tas-Salib għandu l-kliem ta' dawn il-mumenti kollha tal-mumenti mal. San Ġwan tas-Salib dal-mumenti sejjaħlu il-luminous darkness. Dan huwa id-daw il-lam illuminat. Inti f'dan moment, tant tgħix mal-kontradizzjonijiet, tant ma jfixklux, illi anke fit-tlam vera, b'xi mod f'dak it-tlam issib id-dawl. Fit-tlam stess, tkun kapaċi ssib id-dawl. Dawl aktar vera minn dawl, dan id-dawl fit-tlam huwa dawl akbar mid-dawl vera, aktar seren, kważi anke aktar pjaċevoli. Ma fuq kollox,
hawnhekk tibda titgħallem tkun ħafna iktar paċenzjuż u lest illi tintenaq. You really let go. You really let go. Allura l-aħħar li ħanamlu għada l-aħħar 3 stadji li ħanduqu għada huwa forsi stadji li ma tantx nħammissu magħhom. Jalla fl-aħħar snin ta' ħajja kif students nkunu kapaċi nimxu vera fihom. U jalla tanna ħafna qabel issir mistika. Issir mistiku. Il-mistiċi mhuwiex straħu daqshekk. Mhuwiex xi ħaġa straordinarja u tad-dinja l-oħra daqshekk bħalma forsi konna nimmaġinaw. Imma l-mistiku ma jarax l-istess. Il-mistiku ma jifhimx l-istess. Il-mistiku, l-istampa tal-mistiku hija akbar minn viżjoni tagħha. U allura tkun kapaċi tidħol u lesti tintelaq u għax tkun lesti tkun b'umiltà kapaċi tkun paċenzjuż ħafna miegħek nifsek. Ew ftit għandna affarijiet. Forsi bejn illum u l-bieraħ nissejna ma' ħajja tagħna xi waqt li qegħdin quddiem il-mulejja hekk preżenti. Fejn qegħdin bħalissa? Huwa okej. Huwa tajjeb. Jekk tibqa' hemm mhux tajjeb. Hemm dak isma' ngħidha u ħanibqa' ma jimpurtax fejn hemm issa. Fejn hemm issa huwa l-stepping stone importanti għat-trabarra. So be happy where you stand in the sense that see it as it's a necessary moment. Imma ħallija nixik il-qudiem. Twasslek iktar. Tibqax hemmhekk. Ħalli l-ħajja tiggwidak. Għax s'issa ma tarax kif ħalli l-ġismu jiggwidak b'mod sew. Jalla kun persuna li kapaċi tagħmel kuljum mument ta' meditazzjoni, mument ta' kwiet, mument ta' talb anke ma' imma mhux biżejjed laqqas dak biex jgħaddi mill-istadji l-oħra. Jgħin ħafna u ħafna nies ma jagħmluhiex mhux kuljum ċert. U allura jekk tagħmilha kuljum tagħmel differenza ta' vera. Ftit silenzju kwiet fil-ħajja tiegħek. Tirrifletti l-ħajja x'qed tagħmel, x'qed jiġrilek. Mbagħad induna li Alla huwa parti minn dik il-ħajja. Alla moħbi fl-istorja li għaddej minnha. U mbagħad induna dan ħalli lil Alla jieħdok xi dan għal-kobor tal-mixja ta' din l-ispiritualità. Imma din il-mulejja u l-prezenti ejja npoġġu lil-dan faħna u naċċettaw ir-realtà fejn jien ħares. Il-mulejja fil-letti, il-mulejja mhux problema ma' fejn. Ma l-mulejja nqgħu kbira tal-waqt jiġri l-grazzja tiegħu. Għalhekk ejjew għal ftit silenzju ma jgħid il-silenzju. Ejjew just be present. Ta' sirx. Toqx tirajna, toqx tirrifletti, toqx tajba ta' affarijiet, titlobx bil-kliem. Titlobx b'esmijiet. Kun biss preżenti. Banka taħtek preżenti. Tara preżenti, tara just be in the presence of God. Just be there. Għamma taqbż il-bahar, taqbż il-ħarġolina. U jett ġolina, jett tom, jett filma. You just there. Inti jett flyer. You just there. Dini għal-prezenza tagħna. Just be there and stay. Delle-mamma ma t-tiberdix mill-ġiba tijaj, mill-impressjoni li rritnati kultant ankalijek. T-tiberdix mill-kwalità tal-ġiba li nagħmel li kienx tajjeb jew ħażin. Hemmx lista twila tal-promiet jew inqas. Inti
inti ma tbidilek xejn il-mod kif tħobb. Xejn ma jbidilek il-mod kif tkun. Xejn ma jbidilek il-mod kif tħares lilek. Għaliex inti hemm għalija dejjem dan il-mod sabiħ. Ħafna mħabba. Dejja grazzi li inti tittaqsam. Għalhekk nitolbok Mulejja li nagħmlu din l-esperjenza sabiħa fil-preżenza tiegħek tal-Imam. U għad nitolbok